Nixtieq nibda b'talba għaliex dan li nagħmluh kollu għall-glorja tal-Mulej biex nigglorifikawh. Għalhekk Missier nirringrazzjak ta' ħajjitna kollha Mulej Ġesu. Nirringrazzjak Mulej ta' kull opportunità li inti tagħti lin-nies tiegħek. Nirringrazzjak Mulej li inti sit il-paċi Mulej, inti s-sit tagħna Mulej Ġesu. Inti bdiltilna ħajjitna Mulej. Nirringrazzjak Mulej li inti dejjem magħna qudiemna warajna Mulej Ġesu. Nirringrazzjak Missier li inti salvajtna u qlajtna minn kull jasar ta' dnub Mulej. Grazzi Ġesu. Aħna nisqarru b'fomna Mulej li aħna mingħajrek m'aħna xejn Missier. Aħna mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn Mulej, anqas in-nifs tagħna ma nistgħu nieħdu Mulej għaliex in-nifs tagħna huwa ġej kollu minn għandek Missier. Għalhekk nixtieq nirringrazzjak u nfaħrek, o Sidi Ġesu Kristu, maħuti Mulej u ma daw kollha li qegħdin jaraw online Mulej Ġesu. Nfaħruk fiskiet u fil-pubbliku wkoll Mulej, għaliex inti hekk jixraqlek Missier. Għaliex inti kollox fil-pubbliku għamilt għalina Mulej. Ma ddejjaqx u ma stħajtx Mulej, u lanqas aħna Missier. Ma niddejqu u ma nistħu mill-isem glorjus tiegħek. F'isem Ġesu Kristu Missier iftaħ il-qlub, iftaħ l-imħuħ Mulej, għamel dawk il-qlub tal-ġebel, jiġu tal-laħam Missier. Hekk ikun għall-glorja tiegħek. Amen. Grazzi Ġesu. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-pastors tiegħi, il-leaders Xeverell u Roberta wkoll, Pastor Mariella, Pastor Gordon, illi tejjem raw kif nistgħu nikbru fis-saltna talla. Dejjem ippuxjawna biex inkunu nistgħu nigglorifikaw il-Mulej b'kull tip u b'kull mod. Grazzi għalikom għax li kieku ma kienx għall-obbedjenza tagħkom u għal dak li intom taqtfu għalih kieku l-ebda wieħed minna llum u jiet hawnhekk. Għalhekk nixtieq nirringrazzjakom. Tuhom ċabċipa kbira għax ħaqhom ukoll għall-glorja tal-Mulej. Li kieku kelli intih isem dan il-messaġġ insemmi hekk. Passi ta' fidi għas-salvazzjoni. Il-passi tagħna ta' fidi kif naslu għas-salvazzjoni. U l-ewwel punt li nixtieq nagħmel hu li nixtieqkom iżommuh f'moħħkom u jekk ħadd jieħdu noti tikbuhom kollha dawn li ħansemmilkom. Illi Alla il-pjan tiegħu huwa salvazzjoni u żbalji ma jagħmilx għax Alla huwa perfett, Alla ma ħarablu xejn minn taħtu qatt. Anke meta aħna ħsibna li forsi Alla għamel żball jew rajna xi ħaġa mhix tajba, Alla kollox għandu taħt il-ħsieb tiegħu, kollox jaf x'inhu jiġri, m'hemm xejn illa qal ara din ħarbitli, din ma nafx ġara, din kollox taħt il-kontroll. Jekk immorru f'Mark 16:16 nafu li il-kelma tgħid li kull min jemmen u jitgħammed isalva. Ukoll jekk tridu tmorru f'Rumani 10:9 il-kelma tgħid għax jekk int tistqar b'fommok Ġesu u l-Mulej u temmen qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti jissalva. Mela hawnhekk qed naraw li s-salvazzjoni tagħna nistgħu nkunu nafu biha ovvjament minn fuq din l-art. Nafu li nistgħu nsalvaw b'dawn iġġiex skritturi. Imma nafu wkoll li fadlilna ħajja twila x'ngħixu. Tajjeb, Salmi 91:16. U b'mor twil nimlieħ. Mela salvati imma għandna mor twil. Sakemm aħna salvati x'ħanqogħdu nagħmlu? Fadal x'nagħmlu peress li għandna mor twil aħna nistafidi u nafu li l-omor tagħna fadallu fuq din-l-art, mela issa fadal x'ħanoqogħdu nagħmlu jekk hux ħanoqogħdu nistqarru dan iġ-skritturi biss u noqogħdu magħluqin id-dar, noqogħdu ċiċċibeq ma nagħmlu xejn. Le, il-ħajja titkompli u aħna naraw flimkien kif għandha tkompli din il-mixja, il-passi ta' fidi lejn is-salvazzjoni. Ejja aħna naraw flimkien. Ejja mmorru Rumani 4:16. Fejn tajtek l-iskrittura? Għalhekk il-weda hi marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja. Il-weda, il-promise marbuta hija ħaġa waħda mal-fidi.
Il-weda mingħajr il-fidi ma tistax tingħata. U tingħata kif? Biss bil-grazzja, bħala rigal, bħala gift, don. Ġifieri, jekk bniedem m'għandux fidi qed jgħidlek Rumani 4:16, il-weda qatt ma tista' tiġi. Għaliex? Għax il-weda ma tistax tixtriha, ma tistax taħdem għaliha, ma tistax tagħmel xejn biex inti toħodha ħlief li temmen bil-fidi. Fej wasalna mela. Ejja morru Rumani 4:3 fejn Pawlu jagħti eżempju b'Abraham. Thank you. Rumani 4:3. Għax xi tgħid l-Iskrittura? Tgħid li Abraham emmen u kien madut lilu b'ġustizzja. Mela x'għamel Abraham emmen. U inti kif temmen? Bil-fidi. Jekk xi ħadd, jekk jiena niġi fuqek u ngħidlek ħadin €50. Inti ħadd emmenni li ħantijielek għax tajtielek fidek issa stess. Tajjeb, dik qed temmen ukoll. Imma jekk ngħidlek il-ġimgħa dieħla ħantik €50, ħadd emmenni jew le? Jekk ħadd emmenni għandek il-fidi. Mela inti ħatorbot dak li qed temmen bil-fidi, għax temmen u taf dani li jien il-ġimgħa dieħla għandek €50. Imma hemmhekk tidħol il-fidi, jekk inti qed temmem xi ħaġa li qed tara mija fidi xejn. Mela aħna msejħin u Abraham kien imsejjaħ u aħna msejħin biex nimxu fuq il-passi ta' Abraham li hu missierna biex nimxu bil-fidi. Abraham emmen bil-fidi u kien madut lilu b'ġustizzja. U mbagħad irċieva il-weda bħala grazzja wara li jemmen. Grazzi Ġesu. Qegħdin taraw kif taqbel eżatt ma' Rumani 4:16 għalhekk il-weda marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja, Abraham emmen u kien madut lilu b'ġustizzja u mbagħad irċieva l-weda. L-Iskrittura twieġeb lilha nnifisha għalija nnifisha. Hekk diġà kissirna kull raġunament, tradizzjoni, ħsibijiet ħżiena, attakki tax-xitan, kliem li nisimgħu f'moħħna u kulħadd jiġi attakkat mod differenti kif aħna naħsbu. Iskrittura ċara qiegħda tgħidilna li aħna ma rridu nagħmlu xejn, ma rridux naħdmu, ma rridx opri ma nistgħux nagħmlu biex nirtu il-weda. Xejn. Għax għamel kollu Ġesu Kristu għalina, emmen bil-fidi. Emmen bil-fidi f'dak li għamel Ġesu biex tiret il-weda. Bis-saħħa tagħna xejn ma nistgħu nagħmlu. Tal-inqas insalvaw żgur ma nistgħux. Żgur. Ejja morru Rumani 4:4. Rumani 4:4 fittix fuqha għax bil-Malti ma tantx tajt nifhimha. Tfisser hekk. Ejja naqrawha l-ewwel. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir imma bdejn. Iżda ejja nifqu hemm. Ma jingħadlux bi pjaċir imma bdejn lil min jaħdem, li tfisser hekk. Lil min jaħdem jingħadlu lura bil-ħlas. Jiġri jekk jiena mort tax-xogħol jien ser nitħallas tax-xogħol li nagħmel. Sewwa. Mhux bi pjaċir m'iniex amur naħdem volontarjat żgur. Ma tgħaddilx minn moħħi s'issa. Imma min jemmen bla opri tgħidlek tkompli hawnhekk. Iżda min bla ma jagħmel opri jara kemm ċara. Jemmen li Alla jiġġustifika lil min hu ħażin min jemmen bla opri. Jemmen li Alla jiġġustifika lil min hu ħażin dan jingħadlu ġustizzja. Din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Mela qed jgħidilna f'Rumani 4:4 jekk jien u jekk inti nemnu li m'għandna bżonn nagħmlu xejn, imma nemnu lil Alla dak li jagħmel hu nirċivuh jingħadilna b'ġustizzja u bil-fidi aħna insalvaw. Halleluja! Grazzi Mulej! Amen! Amen! Glorja l-Mulej. Il-Mulej għamel kollox u qed jgħidlek li inti qatt ma tista' tagħmel xejn, qatt ma tista' takkwista bis-saħħa tiegħek ma tista' takkwista l-ebda salvazzjoni, l-ebda triq. Għaliex għamel kollox hu, għax hu hekk koxbu u l-Kreatur u jikmanda. U għamel it-triq għalina dik l-imħabba li aħna diffiċli biex nifhmu li għamel kollox għalina u tippruvax
tagħmel xejn bis-saħħa tiegħek għaliex qatt ma ħirnexxielek. Jiena provajt bħal eżempju tagħmel l-affarijiet bis-saħħa tiegħek tgħid ħanaqdi ħafna, ħanaqdi iktar, ħanevanġelizza iktar, ħankanta aktar il-mulej, ħanamel hekk. Dawk li huma li ħatamel, dawk huma opri tiegħek. Inti l-affarijiet li tagħmel għall-mulej tagħmelhom b'mindset differenti, tagħmelhom għaliex tħobb il-mulej. Jiena xi nħobb il-mulej, jiena ma nidnibx, jiena xi nħobb il-mulej immur inxandar l-ismu għaliex bħalma ġiet il-bxara tajba lija tista' tmur għal ħadd ieħor bħalma bil-fidi salvajt jien. Naf li jista' jsalva ħadd ieħor. Glorja għall-mulej. Il-kondanna. Rumani 8:1. Min int biex tikkundanna lilek innifsek. Jekk f'Rumani 8 jgħidlek illi l-kundanna mhijiex għal dawk li jitħabbu mal-mulej. Min int li tħalli lix-xitan jikkundannak. Għaliex il-kundanna mhijiex għal dawk illi jagħmlu parti mis-saltna talla. La tħallux il-kundanna terkibkom għax il-kundanna mhijiex ġejja mill-mulej. Halleluja. Xi fisser li tagħmel li trid ma jkun qatt. Jew li tidneb u toqgħod tabbuża mill-grazzja talla żgur li le. Il-grazzja talla mhix qiegħda hemmhekk għalhekk. Ejja mmorru Rumani 4 minn vers 17 sa vers 21. Fejn tgħidlek fuq Abraham. U ma naqas fil-fidi tiegħu, anqas meta ġieb quddiem għajnejh li ġismu kien mejjed pritkaħħa il-bieraħ Pastor Brown. Għax kien għoddu laħaq il-100 sena. U mejjed ukoll kien ġu f'sara. Qoddim il-weda talla ma qatx qed Alla u jniżżel jekk jemminx jew le dik il-fidi. Imma s-saħħaħ fil-fidi fil-waqt li glorifika lil Alla u żamm bisħieħ lil min kien għamillu l-weda kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu. 4 punti li jagħmel Abraham hawnhekk. Waqt li jemmen dak li ma rax glorifika lil Alla. Mela jekk nimxu fuq il-passi ta' Abraham għandna kif nistgħu nimxu tul ħajjitna fil-passi ta' fidi għas-salvazzjoni. Niglorifikaw il-Alla. Waqt li baqa' jemmen fil-weda bil-fidi. Issaħħaħ fil-fidi afda lill-Alla illi Alla ser iżomm kelmtu. Afda fih. Mela qed jurina biċ-ċar li għandna nafdaw, għandna nigglorifikaw, nissaħħu fil-fidi u ħanaraw kif. Ir-realtà ta' Abraham ma kienx tagħmel sens ma dak li qallu Alla, ħabba li kien xieħ, mara tiegħu kienet ċieħa, Alla ħad tkun missier in-nazzjonijiet, Alla ħajkollok iben. Ma kienx tagħmel sens. Ġifieri ara kemm kienet diffiċli, ġifieri jekk bniedem marit, jekk bniedem għandu problemi bħalma nemmen li jkollu kulħadd. Jekk xi sitwazzjoni taraħħa impossibbli ma dak li hemm miktub fil-Bibja, hemmhekk fejn tiġi ttestjata l-fidi, hemmhekk fejn irridu nimbnew fil-fidi. Illum ħanaraw kif, grazzi mulej, għall-iskrittura tiegħu. Mela, l-opri ta' Abraham ma kienux opri tiegħu tal-ġisem, imma poġġa l-fidi tiegħu fi Kristu, allura hu ma għamel xopri, ma għamel xejn ħlief li poġġa l-fidi tiegħu fi Kristu. Mela opri ta' bniedem ma għamilx Abraham. Amen. Mbagħad iċ-cherry on the cake, Rumani 4, vers 22 sa 25. U kien għalhekk li ġie magħdut lilu b'ġustizzja? Iżda l-kelmiet ġililu magħdut ma nkitbux għalih biss ara ġejja. Imma tikun magħdut ukoll lilna li nemmnu f'dak li qajjem mill-imwiet lil Ġesu Sidna li kien mogħti għal mewt għal nubietna u mqajjem għall-ġustifikazzjoni tagħna. Grazzi mulej. Mhux għal Abraham biss kien, imma lina wkoll li aħna nemmnu. U Rumani 9:8 tgħid hekk. Mhux ulit il-ġisem u mawlit Alla, jiġifieri il-Lut li kien il-poplu li huwa l-poplu ta' Alla, mhux ulit il-ġisem dawk huma ulit il-ġisem ulit Abraham. Imma l-imwielda bis-saħħa tal-wieda huma magħduda b'ulied Abraham. Jiġifieri kull min jemmen bil-fidi intom li temnu bil-fidi.
Dawk il-ġodda li ser jemnu bil-fidi, li ħajrċievu l-bxarat tajba. Dawk huma l-ewlied, aħna u li Alla. Mela l-mindset tagħna jrid jinbidel issa. Issa aħna bniedem ġdid. Ta' fehma differenti, m'għandnax naqsmu xejn mal-antik, missa daħal il-ġdid. Rumani 6 versi 11. Issa taħsibx aktar fuq dak li kien jasrek. Minix nikkwota l-Bibja eżatt tinfehma. Li huwa dnub, li aħna mitna lieh fi Kristu, ma naħsbux iktar fih issa. Issa naħsbu kif ħanoġbu lil-mulej u ħaniglorifikawh. Halleluja. Jekk taqraw Rumani 6, minn vers 6 sa vers 14, ifhem kif aħna sallabna miegħu ħallejna bniedem l-antik, niddeċiedu, eżempju vers 7 jgħidlek, min imut jeħles mill-ġisem ta' dnub, ħlesna minnu. Ħallejna warajna, tammidna ħallejna taħt l-ilma, omna l-ħajja ġdida, midna ma' Kristu, għal dan il-ġisem mitna u omna kreazzjoni ġdida. Inbidel xi ħaġa mill-ġisem? Milli jidher li hemm sa fejn naf jien tiegħi ma nbidel xejn. Imma nbidlu l-fehmiet tagħna, nbidel il-mod kif naħsbu. Irċivejna l-Ispirtu Santu illi jagħtina l-kuraġġ, illi jkellimna li jmexxina, illi jagħtina kliem, illi iħobbna, jiddereġina, għandna l-anġli magħna, kull imkien imexxuna. Powerful wisq. Halleluja. Nafu li Kristu għammel l-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma diġ taħkem fuqu. U li miet mid-darba għal dejjem għadnub. U issa qiegħed jgħix għal Alla. Hekk intom ukoll għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għadnub. Qis lilek innifsek mejjed għadnub. Ma nħallux id-dnub isaltan fuq dan il-ġisem għax huwa mejjed mela ma jisaltanx. Imma m'għadniex imjasrin bid-dnub, imma nitjassru għal l-obbedjenza ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Għamel pjaċir lilek innifsek. Aħseb biss kif se tiglorifika lil-mulej. Toqgħodx taħseb dak iċ-ċiklu ta' dnub, toqgħodx taħseb fil-problemi, mhux faċli. Jiena mhux jietaw għax qatt ma nkwetajt, mhux jietaw għax qatt ma dnibt, imma anzi, u min jafni jaf il-weaknesses tiegħi. Imma Alla fil-weaknesses tagħna juri l-qawwa tiegħu. Glorja l-mulej. Id-dnub m'hemmx wieħed aqwa minn ieħor, id-dnub huwa kollu l-istess. Noqqas ta' fidi huwa dnub. Inkwit huwa dnub, tqasqis huwa dnub. Gideb huwa dnub, kollox huwa dnub. Id-dnub aħna naraw hekk. Dan iżgħar minn dan. Imma dan ikbar minn dan. Imma Alla jara hekk minn fuq jara kollu l-istess. U dnub huwa kollu l-istess. Tisraq lapes, tisraq bank huwa serq. Tikdeb gidba l-bżonn u tikdeb gidba tajba u ma tnejn gidbiet. Halleluja. Inkludi lilek innifsek f'attivitajiet qaddisa. Tippruvax teħles mid-dnub u toqgħod waħdek tgħid ma ħnamel xejn. Minix ħammur ġo dak il-bar. Minix jien naf m'għandix għax noqgħod insemmi għax kif qed dnub huwa kollu xorta. Minix ħanagħmel dak id-dnub. Imma mbagħad tintefax ħin waħdek fejn tħalli l-ħsibijiet ta' dak li qed tipprova taħrab minnu, id-dnub jerġa' jiġi jirasrek. Imma mtela b'affarijiet qaddisa. Taqs kemm hawnx isir. Jisboħ. Kull ġimgħa jittabba l-ħajt, tista' jerġa' tisbħu. Ejja naddaf. Inaqqad f'xerka ta' talb. Ejja knisja. Inti li qed tara online. Għamel da ħafna x'isir. Evangelizza. Itlob man-nies. Żur il-minu fil-ħabs, għax il-kelma tibgħatna nżuru minnu fil-ħabs. Żur il-marit. X'għandar il-Kristu. Itlob fl-Ispirtu. Kemm hawnx tagħmel? Ħeġġeġ in-nies. Għatihom dak li rċivejt inti. Mulej neżżana minna nfusna mulej. L-ewwel nies inkunu qed nagħmlu pjaċir lilna u nkunu qegħdin nikglorifikaw lill-mulej. Halleluja. Halleluja. Glorja lilek mulej. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġb ieħor, tagħmlux ħażen. Żommu mat-tajjeb
Ħobbu lil xulxin bħal laħwa, itolbu għal xulxin. Itolbu għal xulxin, ħajkun hemm l-imħabba bejnietna. Fil-bidu ta' kristjaneżmu tiegħi qed niftakar issa ma kienx ġew moħħedin. Xeferel kien qalli nsemmih bismu xi ħaġa tajba. Qalli jiġi żmien li tibda tara ħafna niskoroħ. U jgħatlu li tara niskoroħ qedlu hawn mhux kulħadd iħobbi xulxin. Qedlu x'nara koroħ, qedlu hawn tal-ġen. Vera tal-ġen, vera. Imma kif tiġi l-familjarità, misħuta familjarità. Tibda tgħid dak il-brother, dik is-sister jew ndejja nismek. Mela jitolbu għal xulxin. Aqtfu biex iżommu dak li tagħna l-mulej. Ejja naqtfu flimkien. Romani 12 hekk titkellem, itolbu għal xulxin, ħobbu lil xulxin. Mulej Ġesu, nitolbok f'isem Ġesu Kristu mulej. Tieħu l-glorja kollha int biex tagħti l din il-Knisja u daw kollha li huma maqudin fi Kristu Ġesu l-imħabba lejn xulxin għaliex id-dinja bl-imħabba tagħna tintrebaħ mulej. Ħajaraw din l-imħabba reali mulej Ġesu, l-imħabba verament illi inti poġġejt fil-poplu tiegħek fejn tinstab int mulej. Grazzi. Tħallux il-ħrara tagħkom tibred. Kif tista' tibred il-ħrara? Kif għadna kif għedna tinqata' għalik jew tipprova taħrab id-dnub imma ma tagħmel xejn minn floku. Jekk ħa taħrab id-dnub, imleħ b'xi ħaġa oħra. Ħalli ma jkunx hemm attakki, ma jkunx hemm ħsibijiet. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom il-barranin. Qed jgħidlek x'għandek tagħmel ara barra li qedtilkom jien barra li tisbuħ. Qed jgħidlek x'għandek iktar tagħmel, tisbuħ ma tissemmix imma. Bierku lil dawk li jippersegwitawkom, bierku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ u ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fitxu l-umli. Tagħmlu wix ta' orrif, troddu lil ħadden ibdeni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu t-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun. Sakemm inkun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Amen. Għandna l-istruttura kollha, Romani 12 minn irid jieħu noti, minn vers 9 sa 21, minn vers 9 sa vers 21, x'għandna nagħmlu u kif għandna ngħixu u kif għandna inkomplu fi qdusija, nagħmlu affarijiet fi qdusija, tivvendikax ruħek bidek. Imma ħallu l-kollha talla tagħmel għax hemm miktub hija l-vendetta. Jiena nħallas jgħid il-mulej, jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħi timgħu, jekk hu bil-għaċ isqieħ, u jekk tagħmel hekk tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażin jirbħek, tħallix il-ħażin jirbħek, tħallix il-ħażin jirbħek. Iżdirbaħ il-ħażin biex bit-tajjeb. Amen. Erbaħ il-ħażin bit-tajjeb. Mela t-tajjeb kollu li semmejna issa, inti ħatirbaħ lil-ħażin. Glorja l-mulej ta' din ir-revelazzjoni. Tħallix il-ħażin jirbħek, immirbaħ il-ħażin bit-tajjeb. U għaj jizbuħ il-ħitan. Amen. Romani 13. Għandu jkun ħafna skritturi. Dan il-messaġġ taf kif għattu għastemmen. Dejta għatta jħim mal-mulej. Bedajtini skritturi, idejat, skritturi oħra u ktibtu fuq pages differenti. Għetlu mulej għaddu li dal-messaġġ. Għetlu għanseħilek x'tamel. Għetlu ħollhom nil-lejla. Għetlu tiju li kollu fil-ħolma. Imma ma rridx jagħmelek. Redni nagħmel il-pastijej. Frist il-karti kollha u taju li wara xulxin. Ejni nagħmlu wara xulxin kollu, vera ta' vera, grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Romani 13. Kemm fadal ħin sa 10? Vers 11 sa 14. Barra minn dan intom tafu f'liema żmien din. Waslet is-sija li intom tqumu min-nas. Għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil ta' dlam u nilbsu l-armi ta' dawl. Nejxu kif jixraq bħal binar, mhux b'legalizzejiet u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u blejra. Imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu. U ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Mela mhux jingħetulkom ħallik mid-dnub. Il-Bibja tgħidulkom Romani 13 minn jieħu noti minn vers 11 sa 14.
ħalluh, ittuħx importanza l-Satana, ittuħx importanza l-Xitan. Ix-Xitan jitrijet mal-isem ta' Ġesu. U jekk vera nemnuha, u jien ukoll għax jien ma naf xejn qudiem Alla, xejn. Ix-Xitan ma jirbħilna qatt. Għaliex aħna, we are more than conquerors through Christ who strengthens us. Amen? Punt qawwi illi sirt nafu ftit ilu, jew kelli rivelazzjoni tiegħu ftit ilu, għax kont qed nitkellem ma' xi aħwa. Fit-talb mal-mulej meta tqattal ħin miegħu kun onest. Onest, l-onestà hija ċavetta kbira għalina. Kun onest. Taħseb li Alla ma jafx għandek bżonn? Ġovja. Taħseb li Alla ma jafx x'inhuma l-weaknesses tiegħek? U żgur li jaf. Imma Alla jridek tkun onest u li miegħu. Alla, jekk nifhmu li Alla tal-awtorità lill-bniedem u Alla ma jistax jindaħal f'dak li jgħid il-bniedem għax ma jkunx ġust, aħna nifhmu wkoll li jekk ma nitolbux u nistqarru dak li rridu naraw jinbidel, nafu li Alla ma jistax jaħdem għax Alla huwa ġust u perfett. Ma jistax imur kontra kelma tiegħu. Amen? Alla ġust. Mela kun onest. Stqar, molej. Jiena t-talba tiegħi ħafna midrabi tkun hekk. Tin il-ġuħ molej. Għax istrina m'għandix aptit. Tin il-laġġ, tin in-nar. Dik ekku, hekk nitkellem mal-mur, hekk irid. U meta ma nitkellemx hekk, ma jiġix il-ġuħ, imma meta ngħidlu jimlini bil-ġuħ. Mela ejja nitkellmu, dak li rridu naraw. Tin il-ġuħ għalik molej. Neżżani mill-jien, ma rridx inkun jien għax jiena jaq. Ma rridx inkun jien. Għax jiena ma nxandarx l-ismek. Għax jien ma niglorifikakx imma kun int minn ġo fija. Tin il-ġuħ u laċ li nqatta li ħin miegħek, li naqra l-kelma, li nifhimha, li taqbes. Kon ngħid issa kelli di rivelazzjoni jieni 4 snin fil-mulej. Daħal da żmien 4 snin tammit. Kon nisma'hom jgħidu ħafna predikaturi għax tibda tara l-kelma taqbes minn ġol ktieb. Lejn ġifieri taqbes minn ġol ktieb. Mhux l-istess qed naqraw, imma issa esperjenzajta. Għaliex beta jtini rivelazzjonijiet kbar jienu naqra Romani, kelli jixxewqa ħafna li nistudjah u bis-saħħa ta' din il-priedka studjajtu sew u nista' naqsam magħkom dak li rċivejt jien. Grazzi mulej. Mela missier, għamel lili, għamel il-ħuti, għamel daw kollha li qegħdin jisimgħu, onesti mulej. Onesti miegħek għaliex jaqbel lilna u jħadd iktar. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Romani 15, vers 13. Marru hemmhekk. U Alla tat-tama jimlikom il-kol bil-ferħ. U islim, ferħu slim, permezz tal-fidi tagħkom. Sabiex it-tama tagħkom doktor bil-qawwa tal-Ispiritu Santu mela xi ġġib magħha il-kelma tal-Alla, xi ġġib magħha l-fidi fi Kristu Ġesu. Halleluja. Ferħ u slim ukoll. Ukoll. Aħna ngawdu minn fuq din l-art is-saltna tal-Alla mhux meta mmutu. Għax il-Bibja hekk tgħidilna li minn fuq din l-art nibdew ngawdu. Tal-leqqas Romani 15-13 il-ferħu tama żgur. Bniedem wieħed ġab id-nub u bniedem wieħed ġab il-ħelsien. Romani 5. Romani 8, 32. U ta' kollox għalina. Kollox ta' għalina. Li tgħidlek hekk. U li lanqas l-ibnu stess ma' ħafera, imma ta' għalina l-koll, mela kemm iħobbna, kemm aħna preferuti. L-Allu, Alla jbierek. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu. Hekk tgħidlek Romani 8, vers 32. Romani 5, minn vers 15 sa vers 21 minix ħanaqraħ, mhux ħajfdal ċans. Imma tgħidlek. Fejn kotor id-nub li ġibi bniedem wieħed, kotrod fuq li kotrod il-grazzja. Mela qed naraw ġiex forzi, il-forza tad-dnub u l-forza tal-grazzja. Jekk kotrod fuq li kotrod il-grazzja u l-grazzja għelbet dak li jagħmel bniedem wieħed li huwa dnub,
kemm hi iktar qawwija, kemm iktar b'saħħitha din il-forza tal-grazzja. Biex forza telep il-forza, waħda minnhom tkun iktar b'saħħitha. Mela ara kemm il-grazzja b'saħħitha u kemm hi kapaċi biex jelbet il-forza tad-dnub, halleluja. Il-weda, il-promise hija don, gift, hija grazzja. Mogħtija bħala grazzja, hija ferm aktar forza qawwija mid-dnub. Amen. Mela x'in il-weda? Il-weda hija il-ħelsien mill-mewt għal-ħajja u tiġi bil-fidi mogħtija bħala grazzja. Amen. Grazzi mulej. Imma d-dom mhuwiex bħal ħtija. Għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja ta' Alla. U d-don mogħti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. U tkompli, ħanaqbiżha minix ħanaqra. Romani 5, vers 15 sa 21 merit jieħu nota. X'għandna nagħmlu? Il-konfidenza tagħna fejn għandha tkun fi Kristu Ġesu. Romani 5 minn vers 10 sa 11. Jekk meta konna għadna dewwa ta' Alla tħabbibna miegħu, bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbib miegħu. Insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija mela l-konfidenza tagħna tkun fi Kristu Ġesu. Għax aħna sirna ħbieb miegħu wkoll. U li adottivi u ħbieb. Inti li minn għalik ġejt biżball. Li minn għalik ma tiswa xejn. Jista' jkun xikun li minn għalik li tħossok. Li minn għalik li tħossok, inti tħossok li ma jaqbilx mal-kelma talla. Għandek x'għandek, sajt ma semmejtux. Maqbod f'ċiklu ta' dnub. Dajjef. Jew tħossok b'saħħtek iżejjed li m'inti bżonn ħadd. Id-destin tiegħek biss jinstab Ġesu Kristu. Imkien iktar. Xejn, m'hemmx destin ieħor. L-unika destin huwa Ġesu Kristu. Hija kollox falliment. Xejn u mkien mu ser jagħtik dawl għal ħajtek. U hu l-unika pedament għalik. U ieħor ajru ma jkunx hemm minn għalija l-ewwel Korintin 3 li qrajna din il-ġimgħa. M'hemmx pedament ieħor. Dak kollu li jinbena biex ikun tajjeb, irid jinbena fuq il-pedament li ħalla Ġesu Kristu. Pedament ieħor ma jistax isir għax jiġġarraf. Pedament fuq pedament aqas ma jista' jsir, mela l-unika pedament huwa l-bibja il-kelma manifestata fi bniedem Ġesu Kristu. Kull min idawwar il-kliem li jew ħafna minn dawwar il-kliem sfortunatament, jew jibni evanġelu ieħor jew tradizzjoni oħra, dak jissejjaħ pedament ieħor, ma jistax, jew bini fuq pedament, ma jistax isir, ma jżommx. Hemm bżonn tumilja lilek innifsek, verament ittumilja lilek innifsek, ħafna tittumilja lilek innifsek. Ma jekk titlob il-Alla minn bl-onestà, jgħinek tumilja lilek innifsek. Aħna m'għandniex minn xiex nistħu ta'. Aħna salvati ta' bil-grazzja. M'għandniex minn xiex nistħu ta' minn Ġesu aħna, jew minn nies, minn ħadd. Aħna nfetħunna għajnejn, aħna konnom jew ġejna naraw l-aħwa dan. Minn xiex iridu nistħu, aħna gburin fi Kristu. Għanna kollox, għanna mhux din il-ħajja biss, imma għandna l-eternità. Amen. Amen. Grazzi mulej. Ejja numiljaw li nfusna. Zbarazza lilek innifsek minn nofs. U għejdu mulej jien hawn, il-qaddej tiegħek. Ippożizzjona li qalbi miegħek. Għamilna ħaġa waħda miegħek. U għamel minni skont kelmtek. Ma waqt li tgħidha għala għajnejk. U għejda minn qalbek. U tħallix li jkun ħadd ieħor qed jgħidha għalik, imma qejda int għalik innifsek mal-mulej. Il-mulej jgħidlek ejja għandi li inti mtaqqal u jien antik is-serħan. Jgħidha għal dawk tad-dinja li għadhom ma jafuhx u jgħidha lilna wkoll. Għax aħna nġorru toqgħol magħna, aħna toqgħol kuljum qiegħed fuqna. Kuljum irid impoġġi toqgħol ma saqaħ, kuljum, kulħadd. Kun lest li titgħallem. U tgħallem strieħ fih. Kemm għandi bżonn nagħmilha jien. Għandi bżonn ħafna nagħmilha. Jien m'iniex qed nipritkaw għax jiena dawn nagħmilhom tajbin.
qed nipritkaw għax il-kelma tal-Alla ma tinbidel għal ħadd. U tibqa' l-istess. Jekk il-mulej jgħid li għandna l-fejqan, aħna nfiequ. Jekk il-mulej jgħid li aħna nsalvaw, aħna nsalvaw. Dak kollu hemm miktub, aħna hemm bil-fidi. Inkella qatt ma ħanarawh. Ejja nistennew bħalma mill-Abraham. Bit-tama u nigglorifikaw il-mulej. Iqaf, ħu nifs u aħseb. Għati u rċievi. Kun grat ta' dak li għandek għax bħalek mawx. You are one of a kind. Kollha kemm intom. Dal-aħħar qed nitgħallem ħafna. Grazzi għal mulej u grazzi għal mara tiegħi. Grazzi mulej għalik. Qed nitgħallem nieqaf u napprezza. Iqaf u apprezza, tiġrix. Fejn ħajwassalna ġeri? Fejn? Fejn? Apprezza l-mument, apprezza l-familja. Għax tħares lura u tgħid illallu kemm ħadda żmien men x'għamilt. Apprezza l-dawk ta' ma' ġembek, apprezza x-xogħol tiegħek, apprezza kollox. Għax darba ħanejġuh, ħadd ma ġi lura, darba ħanejġu, apprezza dak li tak il-mulej. Grazzi mulej. Ta' dan kollu li tajtni, għamilna vera qalb grateful għal dak kollu li tajtna. Tara nies indannati u ġieli nkunu aħna wkoll. U nibda ngħid wara xiex mulej għamiltek. Għal xiex raġunajtek. Kemm snin grat ta' kull nifs illi nieħu. Kull nifs huwa moti minnu. Tista' timmaġina dak in-nifs nieħdu for granted. Huwa ġej minnu. Għandek l-awtorità uża. Qaċċat minn ġoħajtek dak li ma joġobx il-mulej, dak li ma jigglorifikax. Bil-fidi, ma qaċtu. Qaċtu. Amen. Nitolbu l-aħwa. U llum inti li forsi qed online u tixtieq tgħid jiena rrid nirċievi dal-irċivew dawn. Nixtieq li nirraġuna bħalhom mhux bħalna tkun tirraġuna bħal bibja. Il-bibja tgħallmek tirraġuna differenti. Il-bibja taqtak tagħmlek differenti u tibgħatek kontra l-kurrent. Il-kurrent tagħna mhuwiex bħal kurrent tad-dinja, huwa differenti. Meta rrid nimxi mal-kurrent tad-dinja iva, għax hija l-free will u l-għażla tiegħi. Imma mhux illum. U f'isem Ġesu Kristu ma jkun qatt. U dan tista' tkun inti wkoll. Is-salvazzjoni qiegħda lik. Il-mulej għamel triq għal kulħadd. Il-bibja tissejjaħ lampa għal saqajk biex tagħmellek id-dawl fejn għandek timxi. Amen. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-mulej u tirċievi Ġesu bħala s-Situ s-Salvatur tiegħek, aħna nistidnuk tingħaqad magħna f'din il-Knisja l-erba' u s-sibt fis-seba' u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu u nistiednek tgħidin it-talba miegħi biex tirċievi l-Ispiritu Santu. Għalhekk Missier Qaddis nirringrazzjawk u nitolbuk mulej biex tiġi fil-ħajja tagħna Missier. Ejja fil-ħajja tiegħi mulej jitloba personali għalik. Neżżani minn dak kollu li jien mulej Ġesu. Għamel bija dak li inti trid Missier. Mhux iktar jien imma issa int mulej. Kun is-Situ s-Salvatur tiegħi Missier. F'isem Ġesu Kristu Sidna. Imlini bl-Ispiritu Santu mulej. Għal glorja tiegħek. Amen. Halleluja. Glorja lilek mulej Ġesu.